Pajjiżna għandu bżonn bidla u l-Partit Nazzjonalista lest li jmexxi din it-trasformazzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg għamel intervent fil-Parlament Malti waqt id-dibattitu dwar l-istrateġija dwar l-iżvilupp sostenibbli fejn fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar snin jinsisti li pajjiżna jkollu kwalità ta' ħajja ogħla imma affordabbli għal kulħadd. Dan għandu jsir politiki inklusivi, olistiċi, trasparenti u bbażati fuq studji, riċerka u innovazzjoni. Bernard Gregg qal kif ir-rapport annwali dwar l-iżvilupp sostenibbli 2023 jelenka inizjattivi iżda jonqos mis-sustanza u l-valur strateġiku. Dan hekk kif l-approċċ tiegħu wieħed burokratiku u formali li ħares aktar lejn x'sar milli lejn impatt reali, kif sar u kemm kien effettiv dak li sar, filwaqt li jindika l-attività iżda mhux riżultati. Reklami biss. Bħal dak li qallu bir-reklami se jkollhom ħajja aħjar in-nies. Bħal dak li qallu bir-reklami se niżeraw is-siġar, Sur President. Minn domanda parlamentari li għamlet il-kollegi tiegħi, Sur President, joħroġ biċ-ċar illi Project Green iktar nefqu flus fir-reklamar milli nefqu biex jiżiraw is-siġar, Sur President. Araw daqsxejn x'inkompetenza, araw daqsxejn fejn qegħdin il-prijoritajiet ta' dan il-gvern illi jgħid ħaġa u li jagħmel oħra. Gvern li qed juri biċ-ċar li ma jemminx fl-iżvilupp sostenibbli. Dan huwa gvern illi mhux veru jemmen fl-iżvilupp sostenibbli. Dan huwa gvern illi jgħid ħaġa u jagħmel oħra. B'kuntrast, il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi strateġija integrata, parteċipattiva u trasparenti għall-iżvilupp sostenibbli. Insisti fuq biżla kulturali bbażata fuq data, integrità u viżjoni fit-tul u jemmen li l-iżvilupp sostenibbli mhux sempliċement obbligu iżda opportunità storika biex Malta tkun eżempju Ewropew. L-iżvilupp sostenibbli jibda minn kull wieħed u minn kull waħda minna, iva bla dubju. Jibda minn kull ċittadin. Jibda minn kull wieħed u waħda minna u ġew, minn kull wieħed u waħda minna li qegħdin jisimgħu dan id-diskors. Kulħadd għandu ir-responsabiltajiet u l-obbligi tiegħu. Mela kemm għandkom iktar responsabilitajiet u obbligi intom illi tgħaddu liġijiet u taraw illi jkun hemm l-enforcement meħtieġ biex verament ikonna is-sostenibilità f'dal pajjiż. Mhux tagħmlu l-affarijiet u tħarsu n-naħa l-oħra ta' parsi ma rajtu xejn. Bernard Gregg fakkar kif l-iżvilupp sostenibbli huwa opportunità li għandna naħtfu b'serjetà u b'responsabilità u bekk ir-rapport tal-Gvern kien wieħed formali iżda mingħajr sustanza strateġika. Fl-aħħar mill-aħħar, Sur President, hija rida politika. Rida politika illi mhux bi-street tagħmel il-ġid imma fid-deċiżjonijiet tiegħek kontinwament nibqgħu aħna niġu imbuttati biss bl-interess li nagħmlu il-ġid lin-nies. Quddiem dan il-Partit Nazzjonalista ppreżenta programm realistiku u ambizzjuż u inklusiv għal futur sostenibbli, apparti ħtieġa ta' edukazzjoni, governanza tajba, teknoloġija u parteċipazzjoni pubblika li huma l-pilastri għal din it-trasformazzjoni.